Il-laqgħa li jmiss tal-Kunsill Ewropew ser issir bejn il-ħamis u l-ġimgħa u għaliha ser jattendi għall-ewwel darba il-Prim Ministru Joseph Muscat. Din se tkun l-ewwel opportunità għall Prim Ministru Joseph Muscat li jiltaqa' mal-Prim Ministri u kapijiet tal-Istati Ewropej biex magħhom jiddiskuti id-direzzjoni li ser tieħu l-Ewropa fis-sitt xhur li ġejjin. Fost it-temi li ser jiġu diskussi hemm l-implementazzjoni għal ħolqien ta' politika li tkattar l-impjiegi kif ukoll l-integrazzjoni ta' framework finanzjarju. Il-kapijiet tal-Istati Membri ser jikkonkludu wkoll l-ewwel fażi tas-Semestru Ewropew tas-sena 2013. Is-Semestru Ewropew jinvolvi l-koordinazzjoni tal-politika ekonomika, fiskali u tal-impjiegi tal-Istati Membri fuq perjodu ta' 6 xhur kull sena. Il-Kunsill Ewropew ser jivvaluta wkoll il-progress komplessiv magħmul mill-Istati Membri fl-implementazzjoni tar-rakkomandazzjonijiet speċifiċi għal pajjiżi tal-2012 u jadotta pariri u linja gwida strateġiċi għall-Istati Membri. Il-mexxejja ser jipprovdu wkoll gwida lill-Istati Membri dwar il-programmi ta' stabilità u konverġenza għall-2013 u dwar l-implementazzjoni tal-inizjattivi ewlenin tal-Ewropa 2020. F'din l-ewwel żjara fi Brussell, il-Prim Ministru Joseph Muscat ser jiltaqa' mal-President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz u l-President tal-Kunsill Ewropew Herman Van Rompuy. Fi Brussell il-Prim Ministru mistenni wkoll iżur lil dar Malta.